Tkompli l-mewġa ta' każijiet ġodda pożittivi jekk kif fl-aħħar sigħat pajjiżna reġistra rekord ġdid ta' każijiet ġodda 1337 każ. Dal-ammont iwassal biex il-każijiet attivi issa jlaħqu għal 8956. Is-sitwazzjoni fl-isptar għadha kważi l-istess bħalma kienet fl-aħħar jiem kif bħalissa 82 persuna rikoverati fl-isptar kaġun ta' dan il-virus, b'6 minnhom jinsabu fit-taqsima tal-kura intensiva. Tħabbar ukoll fi 116 persuna fil-waqt li ma kienet reġistrata ebda fatalità fl-aħħar 24 sija. Sa tlieta ingħataw total ta' aktar minn 200,000 doża tal-booster u minn din il-ġimgħa il-qima tal-booster bdiet tingħata għal dawk kollha li għandhom minn 18 il-sena l fuq. Matul il-jiem ta' tlieta u l-erba' kienu posta appelli biex il-kwarantina tonqos għal 10 ijiem, appelli li kienu saru anke mill-Partit Nazzjonalista fejn fl-eventwalità din tnaqset għal 10 ijiem. Infatti mit-2-3 ta' Jannar persuni pożittivi għal Covid li huma mlaqma bil-booster se jkunu obbligati li jagħmlu perjodu ta' kwarantina ta' 10 ijiem minflok 14 il-ġurnata sakemm fl-aħħar 3 ijiem ta' kwarantina dawn l-individwi ma jkollhom sintomi tal fil-waqt li persuni li kienu f'kuntatt ma' persuna pożittiva, jiġifieri primary contacts, u li huma fil-possess ta' ċertifikat tal-vaċċin validu jistgħu jibqgħu jużaw is-sistema ta' early release. F'istqarrijiet separati kemm it-tobba fis-saħħa pubblika u kif ukoll il-Kamra tal-Kummerċ appellaw għal aktar miżuri u ċarezza speċjalment dwar loti tal-vaċċin u l-booster u l-pis li se jkunu qed iġorru n-negozji. Intant brabta mat-teħid tal-vaċċin diversi persuni tkellmu ma' Net News esprimew ir-rabja tagħhom li damu numru ta' sigħat jistennew fil-kju sabiex it-tfal tagħhom jitlaqmu kontra dan il-virus. Fl-aħħar ġimgħat il-Gvern affaċċja kritika qawwija għal mod kif qed jispiċċaw jinġemgħu ħafna nies sabiex jieħdu t-tilqima kontra dan il-virus. Esperta s-saħħa li tkellem ma' Net News qal li f'dan il-perjodu ta' festi kienu kun aktar aqli li kieku tilqim GSTs għal ħinijiet fit-tul anki tard bil-lejl sabiex ma jinġabrux folol ta' nies flimkien. Fis-settur edukattiv, brabta mal-pandemija tal-Covid, qed tiżdied l-inċertezza dwar jekk l-iskejjel u missej jerġgħu jiftħu l-bibien tagħhom wara l-vakanzi tal-miliet. Fil-fatt jidher li fil-jiem li ġejjin il-Ministru l-ġdid tal-Edukazzjoni Clifton Grima se jkollu żewġ laqat mal-partijiet kollha involuti dan fid-dawl ta' numru kbir ta' każijiet ġodda pożittivi li tkunu reġistrati ta' kuljum. Dwar dan infatti l-MUT saħqet li fis-sitwazzjoni preżenti impossibbli li wieħed imexxi u jiftaħ l-iskejjel.